Ċifri mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru illi f'Awwissu li għadda l-impjiegi full-time żdiedu b'6%, waqt li l-impjiegi part-time żdiedu b'1.2% meta mqabbel ma' Awwissu tal-2017. L-istatistika li hija bbażata fuq tarif moti mill-Aġenzija Jobs Plus turi illi meta teskludi l-part-timers f'perjodu ta' sena is-suq tax-xogħol żdied b'5.6% għal total ta' 209,536 ħaddiem. L-NSO qal li dan kien riżultat fost oħrajn ta' żieda ta' 11,816 ħaddiem full-time u tnaqqis ta' 702 persuni fl-att ta' persuni jirreġistraw għax-xogħol. Skont iċ-ċifri tal-NSO, il-ħaddiema fis-settur privat żdiedu bi kważi 10,400 biex telgħu għal kważi 161,000. Il-ħaddiema fis-settur privat żdiedu b'10,376. L-istatistika tal-NSO turi wkoll li qatt ta' persuni li jaħdmu għal rashom żdied b'aktar minn 1,300 meta mqabbel ma' Awwissu tal-2017. L-aktar settur li jħaddem ħaddiema full-time huwa dak tan-negozji żgħar għal bejħ bl-imnut u l-ingrossa li f'Awwissu li għadda kienet taħaddem 27,081 persuna, żieda ta' ftit aktar minn 400 meta mqabbel ma' Awwissu tal-2017. Skont iċ-ċifri l-għadd ta' ħaddiema b'impjieg full-time li għandhom xogħol part-time ukoll ilaħħaq 28,000 persuna, żieda ta' 8.5% meta mqabbel ma' Awwissu tal-2017. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.